17 ta' Jannar San Anton Abbati għex bejn il-251 sa 356. San Anton twieled fir-raħal ta' Koman fl-Eġittu minn familja nisranija li kienet sinjura. Meta kellu 18-il sena, il-ġenituri tiegħu mietu u hu safa waħdu flimkien ma' oħtu iżgħar minnu ħafna. Xi 6 xhur wara il-mewt tal-ġenituri tiegħu, waqt li kien fil-Knisja, sema' il-kliem tal-Vanġelu: jekk trid tkun perfett, mur bih kull ma għandek u qasmu lill-foqra u ejja imxi warajja u jkollok teżor fis-sema. Mark kap 10 vers 21. Ikkonkluda li Alla kien li kelmu direttament. Għalhekk f'qasir żmien wara li ħaħsieb oħtu u ħallilha parti mill-wirt, il-kumplament tal-wirt li mess lilu qasmu kollu lill-foqra u mar jgħix waħdu l-ewwel fid-deżert u mbagħad fuq muntanja. Biż-żmien xi rġiel u żgħażagħ bdew jissieħbu miegħu, kull wieħed f'daqsxejn ta' kamra għalih, iżda qrib tiegħu biex ikunu jistgħu jiġu ggwidati spiritwalment minnu. Fis-sena 305 niżel minn fuq il-muntanja u waqqaf l-ewwel monasteru nisrani f'Fajum. Fis-sena 311 mar Lixandra biex iħeġġeġ fil-fidi lill-insara fil-persekuzzjoni ta' Massimu. Meta wara xi sena il-persekuzzjonijiet ittaffew mar f'Pispar ħdejn ix-Xmaranil u waqqaf monasteru ieħor li għadu jeżisti sal-lum. Wara li stabilixxa dan il-monasteru mar jgħix ġoqar fuq il-muntanja Kolzim, iżda anki hawnhekk in-nies saret taf fejn kien u bdew ġejjin mhux biss mill-Eġittu iżda wkoll minn pajjiżi oħra biex ikellmuh. U meta kienu jitilqu minn ħdejh, qalbhom kienet tkun mimlija b'imħabba akbar lejn Alla. Meta darba rċieva ittra mingħand l-Imperatur Kostantinu l-Kbir, qal lil ta' madwaru: tiskantawx li l-Imperatur kitibni u bniedem bħalma jien, iżda staġbu kif Alla kiteb lilna u kellimna wkoll permezz ta' ibnu. Fis-sena 335 reġa' mar Lixandra biex flimkien ma' San Atanasju jikkumbatti l-ereżija ta' Arju. Imbagħad tela fuq il-muntanja u baqa' hemm sakemm miet fis-sena 356 fl-età ta' 106 snin. Fl-arti ipinġu lil San Anton b'salib forma ta' T b'ħanżir u bi ktieb. Is-salib ifisser il-qawwa tal-fidi li qenitu jirbaħ il-ħażin. Il-ħanżir għall-ewwel kien jirrappreżenta lid-demonju, imma meta fil-Medju Evu l-Antunjani bdew jaħdmu fil-bidja u kellhom il-privileġġ riservat li jrabbu l-iżieqes fil-foresti, San Anton ġie meqjus bħala l-protettur tal-annimali. Il-ktieb huwa s-simbolu tal-karatteristika speċjali ta' ħajtu, it-talb u l-kontemplazzjoni. F'xi parroċċi f'dan il-jum in-nies jieħdu l-annimali tagħhom għand il-kappillan biex iberkuhom. San Anton huwa magħruf bħala il-fundatur tal-monastiċiżmu nisrani. Dan li ġej huwa qari mill-ħajja ta' San Anton miktuba mill-Isqof San Atanasju. Anton kellu xi 18 jew 20 sena meta mietu l-ġenituri tiegħu. Baqa' waħdu ma' oħtu ċkejkna ħafna u ħaħsieb id-dar u oħtu. Kienu għadhom anqas għaddew 6 xhur mill-mewt tal-ġenituri meta darba Anton ħareġ għal qudies bħas-soltu u fit-triq qabad jaħseb x'kien li ġal lill-Apostli jħallu kollox u jmorru wara Ġesu. U ġieb quddiem għajnejh lil dawk li kif jingħad fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli kienu jibbijaw ġidhom u jqegħdu l-flus tal-beħ f'riġlej l-Apostli biex kollox jitqassam lill-foqra.
Anton beda jqis b'tama kbira kellhom dawn in-nies fil-ġid merfuħa lihom fis-sema. U jaħseb dan daħal fil-Knisja, ġara li fil-qari tal-Evanġelju sema x'qal il-mulej lil dakilani: jekk trid tkun perfett, mur bih li għandek u għatih lill-foqra u mbagħad ejja u imxi warajja u jkollok teżor fis-sema. Mark 10 vers 21. Anton sħajjel lil Alla nnifsu qed ikellmu f'dak il-mument b'dawk il-kelmiet qaddisa li kienu nqraw qisu minħabba fih. Minnu fih wara l-quddiesa ħareġ sejjaħ lin-nies tar-raħal u qasmilhom b'xejn l-oqsma li kien wiret mid-dar. 300 għalqa far ta' miela u mill-aħjar biex jeħles lilu nnifsu u lill-oħtu minn ħafna ksir ir-ras. Imbagħad bih kull biċċa mara li kellu u daħħal somma kbira ta' flus, żamm xi ħaġa minnhom għal oħtu u qassam il-bqija lill-foqra. Meta darb'oħra reġa' mara l-quddies, fl-Evanġelju sema dan il-kliem tal-mulej: toqgħodux tħabblu raskom għal għada. Mattew 6 vers 34. Ma kellux sabar jibqa' fil-Knisja, ħareġ ħal flus li kien żamm mal-oħtu u qassam lilhom ukoll lin-nies fqar. Lill-oħtu ħalliha f'idejn xi xebbiet insara twajba li kien jafhom biex irabbuha f'dar ta' nisa verġni u mbagħad qabad ħajja axxetika qrib id-dar tiegħu u kompla jgħix fil-ġabra, fit-takis u fis-sabar. Ħaddem ukoll idejh fix-xogħol għax sema li jekk xi ħadd ma jridx jaħdem dan anqas għandu jett jiekol. Tieni Jittra lil Tessalonkin, kapitlu 3 vers 10. Bil-flus li jaqla kien jixtri x'jiekol u jqassam il-bqija lil min ma kellux. Kien jitlob sikwiet skont ma tgħallem li d-dixxipli għandhom dejjem jitolbu bla ma jintelqu. Fil-qari kien hekk attent li xejn mill-miktub ma kien jaħrablu u kien iżomm kollox f'moħħu, hekk li l-memorja kienet taqdih minflok il-kotba. In-nies tar-raħal u xi rġiel twajba mitħla tiegħu huma jħarsu lejn dan il-bniedem kienu jsejħulu ħabib ta' Alla. Xi wħud kienu jħobbuh bħal binhom, oħrajn bħal ħuhom. San Anton jurina bl-eżempju tal-ħajja tiegħu stess li jekk xi ħadd biex iħobb aktar lil Alla jiddistakka ruħu mill-ħwejjeġ tad-dinja li joffru ħafna kumditajiet, jista' jkun ferħan u kuntent b'qalb mimlija għena u paċi. U int wasalt li tara f'dan? Nagħlaq b'talba mill-liturġija tas-sigħat. O Alla, intajt il-grazzja lil San Anton Abbati biex jaqdik fid-deżert b'ħajja ta' qdusija kbira. Għamel li aħna bit-talb tiegħu nitalmu niġħdu lilna nfusna u nħobbu lilek dejjem u fuq kollox. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.